Id-diskors tal-Baġit 2015 jindika li s-settur tal-enerġija se jkompli jkun priorità. Wara li l-Gvern żamm il-wegħda elettorali tiegħu li jraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma għall-familji, minn Marzu li ġej se jibdew igawdu mir-roħs in-negozji wkoll. Ir-roħs se jkun ta' 25% għall-elettriku u 5% għall-ilma. Dan se jkun ifisser iktar minn 50 miljun euro li se jibqgħu għand in-negozji. Bir-roħs tal-familji u n-negozji, il-Gvern se jkun qed iħalli 80 miljun euro fl-ekonomija fis-sena. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fisser kif dan kollu se jkun iffinanzjat mill-pjan għall-enerġija u mhux se jkollu impatt fuq il-finanzi tal-pajjiż jew ikun hemm ħtieġa għal iktar taxxi. Iżda lil mit-tariffi il-Gvern għandu maħsuba qatt ta' inizjattivi oħra, fosthom li jinċentiva l-użu ta' enerġija rinnovabbli botjiet u feed-in tariffs li jkunu attrajenti iżda fl-istess ħin sostenibbli. Il-Gvern ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru iktar dettalji dwar il-ftehim ma' Shanghai Electric Power, il-kumpanija li se tkun qed tinvesti 320 miljun euro f'pajjiżna u fl-Malta. Għaddejja wkoll il-ħidma fuq il-proġett tal-gass. Il-permess inħareġ din is-sena u l-applikazzjoni għal IPPC ġiet sottomessa. Dan fil-waqt li x-xogħlijiet tal-kostruzzjoni għaddejjin. Beda wkoll il-proċess biex jitnadda fis-sit tal-Power Station tal-Marsa u l-Gvern se jibda l-proċess biex ikunu jistgħu jingħalqu t-tankijiet ta' Bir Żebbuġa f'darba l dejjem. Wara li taħt il-Gvern ta' qabel kien waqa' tard il-proġett tal-Interconnector, dan mistenni jibda jopera fil-bidu tal-2015. Dan se jgħin biex ikun provdut iktar sigurtà fil-provvista u x-xiri tal-elettriku mis-suq Ewropew. Fl-ewwel 6 xhur tas-sena d-dieħla mistenni jkun lest ukoll l-istudju dwar il-vijabilità biex jinxtara gass naturali mis-suq Ewropew permezz ta' pipeline.